Għaliex għandu bżonn building code il-pajjiż u fiex jikkonsisti building code? Mela, il-building code ovvjament internazzjonali jagħtu dimensjoni diretta fejn jitlu kullinkwa ħaġa li seħħ fil-kastana, fil-building u l-construction. Kienu ma importanti li għall-ewwel darba l-awtorità ħadd tkun qed tniedi il-permessi barra l-permess il-famużi National Building Codes fejn jitlu il-kif għandu jseħħ dak il-bini u l-proċess. Ġifieri issa qed tifframja il-proċess ta' kullinkwa ħaġa, attività li tidħol f'binja li għadha tinbena għandu jseħħ. U din hija linja gwida ċara barra li tkun liġi regolatorja fejn il-professjonisti li qed jiddiżinjaw il-bini kif ħajjinbena għandhom kodiċi partikolari li jsegwu. U l-issarraf ukoll għar-responsabiltajiet fejn ħafna mid-drabi ma jkunux daqshekk ċari fejn jitlu regulation kif qegħdin bħalissa. Allura l-idea tal-awtorità li hija ovvjament xprunata mill-fatt li hemm bżonn upscaling, jiġifieri improvement qawwi fejn tidħol il-fażi tal-bini, qed jiddressja mal-ewwel il-building code. Fejn għall-ewwel darba ħajkollna set ta' building codes irġin f'daw is-sentej li jmiss fejn jirregolizzaw il-final standing ta' kull binja kif għandha.